Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ippropona li tmexxija Laburista tniedi l-ewwel strateġija dwar is-saħħa tal-mara u twaqqaf l-ewwel klinika tas-saħħa tan-nisa iddedikata għal check-ups speċifiċi. Dr. Abela ħabbar dan matul diskussjoni mill-Fera Nisa Laburisti fil-Florjana li trattat diversi temi dwar il-mara, inkluż in-nisa fil-qasam tan-negozju u fis-settur artistiku. F'aktar proposti ġodda dwar is-saħħa tan-nisa, il-mexxej Laburista wieħed ukoll lill-mediċini għall-endometriosis u t-terapija kollha mogħtija bir-riċetta brabta mal-hormone replacement jiġu fuq il-formularju tal-Gvern u bekk jingħataw mingħajr ebda ħlas. Il-Prim Ministru Abela ħabbar ukoll qatt ta' proposti dwar id-dinja diġitali. Ippropona li l-Pulizija tieħu rwol proattiv sabiex iżżid dawk li qal jissejħu online patrols u tieħu azzjoni fejn ikun hemm riski. Dan qal sabiex it-tfal u dawk l-aktar vulnerabbli jiġu mħarsa minn forom differenti ta' abbuż online. Dr. Abela wieħed ukoll li tmexxija Laburista tassigura li l-vittmi ta' vjolenza domestika ikunu jistgħu jiġdu bil-video conferencing u li l-proċeduri li jinvolvuhom jingħalqu fl-iqsar ħin possibbli. Qal ukoll li Gvern Laburista ġdid idaħħal liġijiet kontra l-image-based abuse u l-użu abbużiv ta' deepfake. Hawnhekk Dr. Abela ippropona twaqqif ta' revenge porn helpline biex jingħata appoġġ immedjat lil min jisfa' vittma ta' dan ir-reat kriminali. Dwar il-kultura, Dr. Abela propona li fil-leġislatura li jmiss it-tmexxija Laburista toffri taħriġ lill-artisti dwar in-negozju, inkluż dwar il-kunċetti legali bżonjużi. Ippropona wkoll li startups ta' artisti u kreattivi igawdu minn pakkett ta' inċentivi maħluq apposta għalihom u li jinħoloq Digital Lab li jagħti spazju lil digital creators u lill-startups biex dawn ikunu aktar innovattivi u jiżviluppaw l-idejat tagħhom. Intant il-Prim Ministru Abela innota li qabel l-2013 il-pajjiż kien f'qagħda fejn il-parteċipazzjoni tan-nisa fid-dinja tax-xogħol u t-tmexxija kienet fost l-ar fl-Ewropa. Illum qal din qiegħda fuq quddiem u fisser din il-bidla bħala waħda kbira u pożittiva.